Insibu numru 2. Skemin haj, il-mewt tal-miedna jiena marriċ, nista joġobni li jerġa' lura mitri ħażina u jibda fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżisħuti nixtieqlkom minn qalbi l-għodwa tajba, għadna kemm kantajna li l-mulej ma jrejtx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix. Dak il-midneb minnu? Dak mhux dak dik u l-oħra, dak il-midneb huwa jien. Dak il-midneb huwa int, eżisħuti. Aħna l-koll midin bejn, ejjew għalhekk nitħejjew f'dan iż-żmien għażiż tar-Randan, għax iż-żmien tar-Randan hu żmien ta' ferħ ukoll għax il-midneb huwa maħbub minn Alla. Jiena l-midneb maħbub minn Alla. Alla mhux talli ma jridx jeqridni, imma Alla jrid isalvani. Ġesu x'inħarsu lejn is-salib naraw l-ikbar att ta' mħabba ta' dan Alla tagħna li kważi għandu ġenn ta' mħabba lejn għall-midin bejn. U eżisħuti, forsi l-ikbar dnub tagħna il-midin bejn tafu x'inhu u x'vera. Li naljenaw ruħna b'ħafna affarijiet ta' din id-dinja u din l-isbaħ u l-aqwa ħaġa li għandna li Alla tant iħobbna, forsi qas nagħtu kasa. Eżisħuti. Forsi naħsbu li niġu l-Knisja biex nagħmlu xi pjaċir lill-Alla. Jew dak li nagħmlu xi pjaċir lill-Alla. Kemm aħna boloħ. Ejjew għalhekk eżisħuti nibdew din l-Ewkaristija billi b'sinċerità u b'umiltà lil mulej nitolbuh jaħfrinna ta' dan kollu, jiftħilna qalbna beraħ biex nilqgħu l-imħabba tiegħu, biex nifhmu kemm iħobbna dan Alla li saħansitra ma ħalisiex lill-Ibnu stess imma taħ għalina l-koll. Ħanieqfu ftit fiskiet u lil-mulej nitolbuh jaħfrinna ħtijietna. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġejt u tfarraġ u taħfer lil kulħadd, mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix, Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa tal-għodu għall-erbieħ ta' ħutna, Ġaċinta u l-mejtin kollha tal-familja Sultana. Nitolbu. U Alla, inti tħobb is-safa u troddulna mill-ġdejt jekk nitilfuh. Mexxi lejk il-qlub tagħna u ħaġġiġna bl-Ispirtu Qaddis tiegħek biex inkunu qawwija fil-fidi u ħabbrika fl-emil it-tajjeb. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari miktib ta' profeta Ġeremija. Dan jgħid il-mulej, misħut bniedem li jittama fil-bnedmin, li jfittex il-qawwa tiegħu fil-ġisem u titbiet qalbu mill-mulej. Ikun bħal siġra tal-arar
fix-xari li ma tara ebda ġid ġej, li tammar f'art tikwi fid-deżert, art milħa fejn ħadd ma jammar. Imbirek il-bniedem li jittama fil-mulej u li l-fiduċja tiegħu fil-mulej ikun bħal siġra ħdejn l-ilma imħawla bleruqa imxenxla lejn il-wied. Ma tibżax meta tiġi sħana, il-weraq tagħha jibqa' iħaddar. Fis-sena tan-nixfa ma tinkeċċ u ma tedix milli tagħmel il-frott. Fuq kollox, qalb il-bniedem kollha u mħassra. Min jifhimha? Jien u l-mulej li nifli l-qalb u narbel il-ġewwieni biex nagħti lil kull wieħed skont imġibtu, skont ma jkun jistħoq emilu. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien, ħin bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħin bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħin bniedem li ma jimxix fuq il-pariri ta' ħżina, li ma jiqafx fit-triq il-ħatjin, li ma joqgħodx fil-laqat ta' żebbliħa, imma fil-liġi tal-mulej hi l-għaxqa tiegħu, lejl u nar jaħseb fil-liġi tiegħu flimkien. Ħin bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. U bħal siġra imħawla ħdejn nixxijat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienna u l-weraq tagħha ma jidbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel flimkien. Ħin bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Mhux hekk il-ħżiena, mhux hekk, iżda huma bħal tibna li ittajjara r-riħ għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintem fix-xejn. Flimkien, ħin bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Glorja u tifħili le Kristu, glorja u tifħili le Kristu. Ħejjin dawk li jisimgħu il-kelma b'qalb tajba u sinċira u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Glorja u tifħili le Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-Fariżej: kien hemm raġel għani jilbes il-porpra u għażel mill-ifjen. L-għena tiegħu kien li kull jum jagħmel ikla mill-aħjar. U wieħed fqejjer jismu Lażru li kellu ġismu ġerħa waħda. Kien imur jinxteħed ħdejn il-bieb ta' daru bix-xewqa li jixba' b'dak li jaqam il-mejda tal-għani. Sal-klieb kienu jmorru jilgħu l-ġrieħi tiegħu. Ġara li l-fqir miet u l-anġli ħaduh fi ħdan Abraham. Imbagħad mietu kollani u difnuh. Dan kif sab ruħu fi tbatijiet ħoroġ fart l-imwiet, rafa ħarstu u mill-bot lemaħ lill-Abraham b'Lażru fi ħdanu. Wolla leħnu qallu: Missier Abraham, ikollok ħnina minni. U ibat lill-Lażru ibil tarf sebgħu fl-ilma ħalli taffil in-nixfa li għandi fil-sieni għax qiegħed ninħaqar wis f'dan in-nar. Qallu Abraham: Ibni, ftakar li t-tajjeb tiegħek irċevejtu f'ħajtek. Hekk ukoll Lażru il-ħażejn irċevih f'ħajtu. Immissa huwa hawnhekk qiegħed jitfarraġ waqt li jint qiegħed bati. Barra minn dan hemm vojt bla qies bejnkom u benna biex min ikun rrid jaqsam minn hawn għal għandkom ma jkunx jista'.
wanqas ma jgħaddu minn hemm mal-Anna. Qallu Lani, mela nitolbok missier, ibatu f'dar missieri għax għandi 5 aħwa, ħalli jagħmlilhom twissija kif imiss, li ma jmurrux huma wkoll jiġu f'dan il-post ta' tbatijiet ħorox. Qallu Abraham, għandhom lil Mosè u l-profeti jisimgħu lilhom. Qallu dak, le missier Abraham, imma jekk imur għandhom xi ħadd mill-imwiet jindmu. Iżda wieġbu Abraham, jekk ma jisimgħux lil Mosè u l-profeti, anqas jekk iqum xi ħadd mill-imwiet ma jemmnu. Il-kelma tal-mulej it-tifħir lilek. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Fil-ħajja tagħna eżisħuti għandna ħafna relazzjonijiet. U tajjeb nirriflettu fuq ir-relazzjonijiet tagħna mal-persuni eżies. Però relazzjonijiet tagħna ma jiqfux biss mal-persuni. Illum il-mulej qed jistedinna nagħmlu riflessjoni importanti ħafna ħafna. Ir-relazzjoni tagħna mal-ġejt tad-dinja. Għax faċli eżisħuti jiġrilna u faċli li minn l-affarijiet tad-dinja kif suppost ikunu hemm mal-qadi tagħna biex jaqdu lilna fil-ħtiġijiet tagħna, jispiċċaw isiru Allat tagħna. Nispiċċaw naqduhom aħna. Nispiċċaw skjavi tagħhom aħna eżisħuti. U forsi jkun minn għalina qed nagħmlu xi bravura ta' wkoll. Kemm qawwi l-qarri tal-lum u fir-randan eżisħuti jekk l-aqwa mod li bih ngħixu r-randan huwa li nimmeditaw il-kelma tal-Alla u nfittxu li nifhmuha u nistaqsu lilna nfusna kuljum mulej xi tittejt lili llum, xi tittejt lili b'dan il-qari. Smajtuh Ġeremija, misħut il-bniedem li jittama fil-bnedmejn u ifittex il-qawwa tiegħu fil-ġisem, jittama fil-bnedmin u fl-affarijiet materjali l-ġisem. U titbiet qalbu mill-mulej. Ikun bħal siġra tal-arar fix-xari li ma tara ebda ġiġġej u tammar far tikwi fid-deżert u l-bqija mbagħad imbierek il-bniedem li jittama fil-mulej, li l-fiduċja tiegħu fil-mulej. L-ewwel mistoqsija żisħuti kemm għandna bżonn nagħmluha serja din mistoqsija, jien il-fiduċja tiegħi f'min impoġġija? Fil-bowt, fil-flus l-għand il-bank, fl-insurances, jew fil-mulej. Jkompli s-Salm numru 1 tal-lum tajt għal xejn huwa s-Salm numru 1 l-istess, ħien il-bniedem li ma jimxejx fuq il-pariri tal-ħżiena, li ma jaqafx fit-triq il-ħatjin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żeblieħ imma fil-liġi tal-mulej l-għaxqa tiegħu. U bħal siġra mħawla ħdejn ix-xijat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbielx u jirnexxi. Mhux hekk il-ħżiena mhux hekk iżduma bħal tibna li tajjarra r-rieħ. Jien x'nixbaħ il dik is-siġra mħawla ħdejn in-nixxijat tal-ilma, tafu għal xiex in-nixxijat tal-ilma u dak l-ilma li ħareġ mill-kustat tal-mulej ta' dak huwa n-nixxija tal-ilma, li minna nieħdu l-ħajja. Kum ma nieħdux il-ħajja tagħna mill-kustat tal-mulej, allura nkunu bħal tibna li tajjara r-rieħ. Bħal tibna li tajjara r-rieħ. U l-Vanġelu tal-lum tista' tieqaf fuq kull sentenza żisħuti, ma nistgħux nagħmlu dan, mu Evanġelu sabiħ immens. Ġesu jgħid lill-Fariżej li kienu grupp ta' rġiel, reliġjuża ħafna, jidhirhom li huma qaddisejn, ħsibhom biex jippuntaw subajhom u biex jikkundannaw il-ħaddieħor. U f'qalbhom kienet mimlija birabta ma' dak li hu ta' din id-dinja. Ma kellhomx f'qalbhom lill-Alla, eżisħuti. U jgħidilhom dil-parabbola tal-għanej ixebħhom għall-Fariżej. Dan l-għanej li dnub tiegħu ma kienx li kien għani ta' noqogħdu attenti, mhux għax kien għanej. Il-Knisja għandha sensiela sħiħa ta' qaddisejn li kienu nies famużi, rejjiet u rġejjen. Il-bieraħ kienet il-festa ta' San Kazimieru. Kien it-tifel tar-re tal-Polonja. Miet ta' żagħżugħa, però kien ħsibu biex iħobb lill-Alla u l-oħrajn ta' il-foqra u jiġri wara missieru kjara ħamel xi ħaġa mhix tajba lil missieru ta'
isibu f'ħin waħdu jgħidu pa mhux hekk ta' mhux hekk, jiftaħlu għajnejh. Il-dnub tiegħu ma kienx li kellu ħafna ġejt, jekk kienu kisbu b'mod ġenwejn, kisbu b'mod mhux dak kien id-dnub tiegħu kien li ma ħenx. Ma ħenx għall-Lażru, innu ta' ftit. Lani m'għandux isem, Lażru għandu l-isem tal-ikbar ħabib ta' Ġesu. Lażru u żewġ ħutu nisa Marta u Marija. Lani jagħmel ikla kuljum u Lażru ħdejn il-bib ta' daru jixtieq jiġba bil-frak li jaqam il-mejda. Il-klieb kienu jħennu għalih forsi iktar milli ħenna għalih Lani. Però mbagħad imutu tinqaleb il-folja. Lani l-anġli jaħduh fih dan Abraham, missierna fil-fidi u xekk anke għall-Lot. U jgħidilna, skużawni, Lażru l-anġli jaħduh f'Abraham, fih dan Abraham, u Lani difnuh. Tgħid l-fqir ma difnux ma xi ħadd iħenna liħu jidfnu żgow. Ma difnuh tafu xi fisserux. Ħafna drabi fl-iskrittura l-mewt vera mhix il-mewt tal-ġisem, il-mewt vera tfisser jalla ħares qatt titlef l-Alla għal dejjem, dik il għandna nibżgħu minnha. Xi darba rridu mutu ta' kollha kemm aħna. Imma l-mewt li tbeżżani jalla ħares qatt titlef l-Alla għal dejjem, eżisuti, dik l għandha tbeżżana. U allura mbagħad x'in jispiċċaw wieħed fih dan Abraham u tinqaleb il-folja Lani li ma ħenx għal Lażru f'ħajtu issa jixtieq lil Lażru jmur bil sebgħu fl-ilma u tiħtaq tira ilma eżisuti. U nafu d-dialogu imbatta bejn Abraham u Lani, ma nistgħux issa. Issa dak iż-żmien għadda li tħenn u x'hekk. Allura mbagħad jiġi dialogu fuq ħutu. Għandhom il-Mose u l-profeti jisimgħu lilhom. Mose u l-profeti laqqas kienu perfetti. Waħda mit-tentazzjoni il-kbar tax-xetan ta' int ħadd tisma' mill-qassisejn, dawk midinbin iżjed minna, dawk jafġu iżjed minna, jista' jkun, imma dak jara ħalla ta'. Dak jara ħalla żisħuti. Jaraħ il-bniedem min ikun ma' Alla. Ix-xitan kultant ibedna mill-kelma tal-Alla b'dawn l-argumenti biex jirbaħ fuqna ta' żisħuti. Il-kelma tal-Alla hija kelma li l-muri jrid iwassal jenna għax iħobbna. Għax iħobbna. Jiena hawnhekk bħala saġdoti strument f'idejn Alla, xejn iżjed. Jiena wkoll rid infittex nagħmel ħilti li ngħixha din il-kelma u kultant niżbalja. Bħalma jiżbalja kulħadd, kemm rridu noqogħdu attenti eżisħuti. Għandhom il-Mose u l-profeti jisimgħu lilhom. Ejjew għalhekk illum eżisħuti nitolbuh il-mulejta. L-ewwel nagħmlu eżami tal-kuxjenza ġenwin fuq ir-relazzjoni tagħna ma' dak li hu ta' din id-dinja, mal-flus, mal-ġejt, ma' dak li nippossedu. Qiegħed hemm biex ninqeda bih ħalġiet tiegħi u tal-oħrajn jew jien egoist nagħmel minn dak li hu ta' din id-dinja Alla tiegħi. Kemm inħenna għal minnu f'qejr, kemm inħenna għal minnu fil-bżonn, eżisħuti. Kemm nuża minn dak li l-mulejtani, mhux biss il-flus imma anke l-kapaċitajiet tiegħi. Kemm nużhom biex ngħin lil minnu fil-bżonn, kemm nużhom biex ngħin lil minnu f'qejr, kemm nużhom biex ngħin lil minnu mnikket. M'hemm bżonn ikollok talenti tad-dinja l-oħra, xi drabi telefonata, xi drabi nieqaf nisma' persuna. Huwa il-mod kif jien nieqaf ma' Lażru. Lażru ibqgħu ċerti kull wieħed u waħda minna kuljum il-mulej laqqana ma' Lażru. Waqt jistaqsina kif ġibna ruħna ma' Lażru eżisħuti kon bil-ġuħu tmajtuni, kon bil-aċċu sqejtuni jew bil-maqlub. Ħa nitolbuh bil-qalb il-mulej eżisħuti llum biex dan ir-Randan nkunu nisa lejn ta' nkunu bħal dak il-bniedem għaqli li smajna fl-ewwel qaru u fil-salm li jiġbaħ dik is-siġra mħawla ħden nixxijat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha. Kieġobkom nqumu bil-wieqfa. Alla jbierek lil dawk li jħarsu l-kelma tiegħu f'qalb tajba u sinċira, nitolbuh biex aħna nagħmlu l-frott billi nibqgħu sħaħ mal-kelma li tibdilna fil-qalb u fl-ispirtu fil-waqt li ngħidulu tagħmmar sħiħa fina il-kelma ta' Kristu flimkien biex il-Knisja
ma tibżax tgħix u taħdem fost il-fuqra u l-imwarbejn fil-waqt li tkun leħen profetiku għal min ma jiswa xejn f'għajnejn is-setana nitolbu tagħammar sħiħa fina il-kelma ta' Kristu. Biex l-organizzazzjonijiet volontarji ta' karità isibu l-appoġġ u l-għajnuna tal-komunità internazzjonali fis-servizz umanitarju li jagħtu biex tinqeret il-miżerja nitolbu tagħammar sħiħa fina il-kelma ta' Kristu. Biex min għandu l-mezzi jħaddanu mal-ġid komuni ta' kulħadd u l-aktar ta' minnu sfruttat nitolbu tagħammar sħiħa fina il-kelma ta' Kristu. Biex aħna nafdaw biss fil-kelma tiegħek u inqisuha bħala r-regola tal-imġieba kollha tagħna nitolbu tagħammar sħiħa fina il-kelma ta' Kristu. Kemm gwerer fid-dinja żisħuti, xweġa ta' qalb, kemm nies innoċentament imutu minħabba l-egoizmu tas-Sinjur li jaħseb li hu xi Alla. Ejjew nitolbu għal paċi fid-dinja żisħuti, nieħdu impenn ta' mod speċjali f'dan iż-żmien li nitolbu għal paċi. Kemm nemmnu fil-qawwa tat-talb, nitolbu għal paċi. Għax mingħajr Ġesu żisħuti il-binja li hija l-umanità Ġesu huwa l-ġebla tax-xewka mingħajru jiġġarra f'kollox ta' kif qed jiġri bħalissa. Nitolbu wkoll żisħuti biex minn dak li l-mulej jipprovdilna jekk hux ħafna u jekk hux ftit jew wisq kulħadd jista' jgħin. U allura nagħmlu ħelitna biex dak li l-mulej jipprovdilna kemm ġid materjali u kemm kwalitajiet tagħna ninqdew bihom għal ġid ta' dawk li huma fil-bżonn. Nitolbu minn qalbna għal ħutna l-anzjani, il-morda, persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli biex fil-bniedem batut u fqejr u forsi marit u anzjan jaraw lil Ġesu stess. Nitolbu għal dawk kollha li jitolbuna nitolbu għalihom u għal dawk li jeħtieġu t-talb tagħna żisħuti. Mod speċjali persuni li għaddejjin minn xi mument diffiċli fil-ħajja, minn xi mart mentali, minn xi depressjoni, minn xi mument ta' dalma. Biex jekk ma jaqtawx qalbhom isibu l-imħabba tagħna dak li qed jistenna minna l-mulej, dawk huma l-għażru għalina u isibu l-imħabba tagħna u isibu fuq kollox il-qawwa fit-talb u fil-fidi. Fiskiet noffru t-talba tagħna lill-mulej. U Alla intifli l-moħħ u l-qalb tal-bniedem ejn lienna msejknejn biex ma noħorġux il-barra mit-triq tal-ħajja. Bi Kristu Siedna. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla l-dejja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-bejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna bnedmin. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana mulej Alla tagħna umli u niedma quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li se qegħdin noffrulek. Naddafni mulej minn ħżuniti u d-dunub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Bis-sagrifiċċju li sejrin noffrulek qaddes mulej l-emil tagħna ta' qima biex dak li qegħdin nistqarru bit-taħriġ tagħna ta' tieba f'dan ir-Ramdan iħalli l-frott ukoll fir-ruħ tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew
mulej missier qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Bitta kejs ta' ġisimna, int rażżan fina drawid ħżiena, terfalna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina drawid tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu sirna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-koll ferħana jfaħruk is-smewiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sewwient mulej, int lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati. Ħal ħobż, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara rikla ħal kalċi, reġa' radd il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmejn kollha għal maħfra tad-dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Demm imqaddes ta' Sidna Ġesu Kristu. Dan hu l-misteru tal-fidej, kull darba li nieklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljon 14, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-irwieħ ta' ħutna Ġaċinta u l-mejtin kollha tal-familja Sultana. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżies ħuti nirriflettu ftit li Lażru huwa ħija ta' oħti, jew dak li jirrappreżenta Lażru huwa ħija u oħti, jekk ma nemnuhiex il-ħaġa
ma ngħidux it-talba tal-missierna. Jekk qed ngħidu missierna, ifisser aħna l-koll aħwa, l-bnedmin koll aħwa. Kemm ninsew din iż-żiskuti. Kemm ninsew din u nibdew nirraġunaw minn hawnhekk tiegħi u hemmhekk tiegħek u ejjew ngħidu t-talba tal-missierna bil-qalb u nitolbuh lil Alla jtina grazzi din it-talba ngħixuha. Għax dak li għandha bżonn id-dinja ta' minn it-talba tal-missierna jgħidha ma fuq kollox jgħixha fil-ħajja tiegħu ta' kuljum. Ngħidu bil-qalb missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u ikda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni, eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħaresx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħelna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol dak is-saqaf tiegħi. Ruħi tkun fil-ġisem ta' Kristu ħarisni ħajja ta' dem ta' Kristu ħarisni għal ħajja ta' dejjem. Insibu numru 10. Senatikum kmane damen ġdid li tħobbu l-Alla u li l-xulxin min dan jarfukom li l-kolin tom tiegħi jekk tħobbu l-Alla ħabejtkom waslet is-sija missier qaddis biex inti seba li liben tiegħek għax din il-ħajja li jarfu l-koll lilek biex dawk jgħixu il-kol miegħek, jissir qaddis, ħarisom f'ismek, dawk li nittajtni, nitlob għalihom
Mhux tab xejn eżis ħuti li San George preka lil Ġesu msallab kien isejjaħlu l-ktieb il-kbejjer ta' għax dak kollu nisimgħu fil-Vanġelu narawh qudiemna f'Ġesu msallab. Semmek twassal l-imħabba vera, eżis ħuti semmek twassal min iħobb verament ibati għal min iħobb, eżis ħuti. Ħanqumu bil-wieqfa, nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu msallab u nsellmulu bil-qalb. Nadurawk, o Ġesu imberkuk. Nadurawk, o Ġesu imberkuk. Nadurawk, o Ġesu imberkuk. Nitolbu, o Alla, għamel li dan is-sagrifiċċju li offrejnielek jibqa' jaħdem fina bil-ħidma qaddisa tiegħu u l-inwettquh bl-emejn li tajjeb tagħna bi Kristu Siedna. Ħanejdu 3 Ave Marijiet f'ġieħ 3 ijiem lill-ġisem ta' Omna Marija dan fil-qabar kif talbitna Omna Marija stess u llum taf għalfejn noffruhom biex pajjiżna li tbiet xi ftit jew wisq mis-salib ta' Ġesu. Naraw ħafna infatti u xekk, vjolenza kultant biex nibdew nifhmu mill-ġdejt u narfu mill-ġdejt li dak dik u l-oħra huwa ħija u oħti u xekk li dak dik u l-oħra huwa Lażru li l-mulej qed isejjaħli biex niftaħ qalbi għalih. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija tagħna li tħalf fid-dinja mingħajr teba aqlanna l-grazzja noħorġu minna mingħajr tija. Madonna ta' Pino, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll. Insibu numru 12. O Madonna ta' Dmur, qalb ħelwa ta' Marija, jitlob lil Ġesu għalina, jitolbu kolna mikkija, il-biki tiegħek taħnina, juridu nuri kbar, li ġibu fil-qalb tiegħek, dnubitna b'tanti mirar.